Il-kandidat indipendenti Simon Merċieqa qal li l-proposti tiegħu huma bbażati fuq iż-żgħażagħ u l-familja, qal li Malta llum għandha deficit qawwi ta' fertilità u għalhekk li jipproponi li l-gvern jgħin lill-koppji. Simon Merċieqa qal li din l-għajnuna tista' tingħata billi l-gvern jagħmel skema li biha koppja tingħata sussidju fuq is-self tad-dar tagħha skont kemm ikollha tfal. Spjega li din tinħadem billi aktar ma koppja jkollha tfal, aktar il-gvern jaqtala mis-self tad-dar u dan jista' jitla sa 50%. Il-kandidat Simon Merċieqa qal li proposta oħra hi li l-gvern jibni prefabricated houses fuq artijiet li għandu u dan biex jgħin lil koppji li jsibuha bitqila biex jixtru dar. Il-kandidat indipendenti Alexander Dagata qal li l-pajjiż qed jiffaċċja problemi kbar biex joffri xogħlijiet ta' kwalità qal li għalhekk li jirsisti li l-pajjiż jifoka iktar fuq iż-żgħażagħ u semma l-bżonn li jerġgħu jiddaħħlu bis-serjetà l-iskejjel ta' snajja li qal trid titneħħa l-impressjoni li huma skejjel għal tfal falluti iżda qal huma skejjel li jgħinu lil dak li jkun jibnu il-karriera. Tal-istess fehma l-kandidat indipendenti Noel Apap li qal li l-iskejjel ta' snajja għandhom jerġgħu jinfetħu mill-età ta' 11-il sena qal li minħabba n-nuqqas tagħhom illum hawn problema fil-pajjiż biex jinstabu ħaddiema ta' snajja. Il-kandidat indipendenti Radu Jorge enfasizza l-bżonn li tkun salvata t-tarbija fil-ġuf. Staqsa jekk il-Maltin se jieqfu jkollhom tfal min se jkun il-futur ta' dan il-pajjiż filwaqt li tenna l-importanza trad dritt tal-ħajja.